Nażel it-triq tar-realiżmu b'kontroll sħiħ f'idejn l-awtoritajiet Maltin. Kien dan il-messaġġ ċaru sod li tal-Prim Ministru meta fid-diskors tiegħu fil-Parlament semma t-tema tal-ħaddiema barranin. Il-Prim Ministru Robert Abela ċenna li fil-waqt li wieħed irid jara li l-ħtiġijiet tal-pajjiż ikunu moqdija mhux se jiġi permess li jgawdu ftit nies għad-detriment tal-ħafna. Dr. Abela rimarka fuq prinċipju ewlieni wieħed. Il-kontroll dejjem irid ikun fih dan l-awtoritajiet Maltin. Il-prinċipju ewlieni huwa wieħed. Mhux se nippermettu li jgawdu ftit nies għaskaptu tal-ħafna. Maħnis se nippermettu illi biex ftit nies jaqilgħu flus minn fuq l-importazzjoni bla rażan ta' ħaddiema ikollna pis mhux meħtieġ fuq il-poplu u fuq l-infrastruttura tal-pajjiż. Għalhekk fejn hemm u żgur hemm setturi li dan il-pajjiż jeħtieġ aktar ħaddiema fihom, allura hemmhekk irid ikollna sistemi robusti li jiżguraw li ġewwa dan il-pajjiż jidħlu ħaddiema ta' kwalità, ħaddiema imħarġa u skont il-ħtiġijiet tal-pajjiż. Il-Prim Ministru nnota riformi li diġà beda jdaħħal il-Gvern bħal-lan li jrid jintlaħaq fis-settur tal-ospitalità fejn ħaddiema minn barra jitlu fejn meħtieġ u jkunu ta' kwalità billi għadu minn assessjar tal-ITS kemm qabel jiġu u anki meta jaslu f'pajjiżna. Dawk li jaqilgħu minn fuq il-ħaddiema li jitilqu wara 6 xhur u dlonk iġibu oħrajn żmienhom spiċċa sostna il-Prim Ministru. Hawnhekk semma riforma fit-temping agencies, dawk l-aġenziji li jġibu l-ħaddiema. Dan hu jinnota prinċipju soċjali kontra l-isfruttament tal-ħaddiema u anke kif prattiċi ta' abużi jiġu eliminati biex ma jkun żvantaġġat il-ħaddiem Malti wawċi. Inħabbar illi fil-kabinett tal-ġimgħa d-dieħla se jkun qed jitla' abbozz tal-liġijiet li jirregolaw lit-temping agencies, xtaqt illi telet qabel, però is-settur, l-stakeholders u anke imsieħba soċjali xtaqu aktar konsultazzjoni u allura se tkun qiegħda titla' dal-abbozz se jitla' l-approvazzjoni tal-kabinett il-ġimgħa id-dieħla smajna u se nibqgħu nisimgħu minn għandha l-stakeholders dak illi għandhom xi jgħidu r-regoli se jkunu ċari ħafna. U ġala darba jibda l-proċess tal-applikazzjonijiet min ma japplikax se jkollu jieqaf jopera minnu fih. Il-Prim Ministru spjega li se jkun hemm anke differenza dwar tiġdid ta' permess ta' ħaddiema barrani u li ġġib ħaddiem ġdid. Il-ħlas marbut ma' dan tal-aħħar irid ikun ola. Saħaq il-Prim Ministru hekk kif sostna li għandu jkun hemm pis għal min joqgħod ibiddel il-ħaddiema minflok jinvesti f'dawk li hawn f'pajjiżna. Saħaq li l-istess prinċipji ta' serjetà ħajkunu riflessi fil-kiri ta' proprjetajiet fejn se jiġi assigurat li l-kerrej jikri l-post għalkemm tiflaħ il-proprjetà. Dan anke b'rispett lejn il-ġirien u s-soċjetà li tgħix f'dan il-pajjiż.